Din hija x-xena li ddominat triq il-kbira San Ġusef tit wara t-tokki ta' nofsinhar. Ġlied f'nofs ta' triq, daqq it-tapon, nies jaħarbu mill-ħwienet, ġlied bil-ħadid, b'sikkina u b'dak kollu li ġie għal idejhom. Argument jaħraq illi wassal biż-żewġ persuni kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei għall-kura, filwaqt li diversi units tal-pulizija issejħu fil-ħamrun biex jikkalmaw is-sitwazzjoni. Il-ġlieda seħħet qrib-Pjazza Fraddigu ftit metri biss il-bogħod mill-Assa tal-Ħamrun. U jidher li kollox beda b'argument bejn żewġ irġiel Sirjani, l-istess irġiel illi weġġgħu f'din il-ġlieda. Imbagħad is-sitwazzjoni tant eskalat li spiċċaw involuti madwar 30 persuna. Huma bdew igaraw dak kollu li sabu qudiemhom, b'nies li kienu fil-ħwienet fil-viċin jispiċċaw jitilqu jiġru mbeżżajn. Wieħed miż-żewġ persuni li weġġgħu ingħata assistenza medika fil-post minħabba ferita li kellu f'saqajh, kif jiġdu dawn il-filmati esklusivi miġbuda minn Net News. Il-persuna l-oħra kellha feriti f'rasha x'aktarx ikkawżati minn daqqa ta' ħadida. Iż-żewġ irġiel li għandhom 23 u 37 sena huma residenti il-Mosta u l-Marsa rispettivament. Wieħed minnhom isofri biss ġrieħi ħfief f'waqt il-kundizzjoni tas-Sirjan ieħor għadha mhux magħrufa. Kelliem mal-Korp tal-Pulizija kkonferma li dawn iż-żewġ Sirjani qed jiġu mitkellma mill-Pulizija filwaqt li hemm ukoll persuni oħra li qed jgħinu fl-investigazzjoni.